Mezzi saħwa, daw kolla li intom seguna minn fuq YouTube u minn fuq il-Facebook, nilqawkom il-lejla għal raba lezzjoni fuq Pentekoste. 4 ġimgħat ilu bdejna, għamilt sensila fuq Pentekoste, il-mamudija tal-Ispiritu Santu, il-qawwa, l-ilsna, u l-lum ħanitkellmu fuq suġġett interessanti li fl-esperjenza tiegħi ħafna Kristjani forsi well-meaning, li xorta forsi bosta minnhom ikunu ħobbu l-mulej, imma jagħmlu assatata minn dan is-suġġett. U peress li il-mulej poġġi li f'qalbi biex nagħmel nitkellem fuq dan is-suġġett, allura ħassejt li għandi nkompli nagħlem fuqha. Kulħadd jaqbad il-Bibja f'idejh. U għajdu warajja, qabdu l-Bibja f'idejkom u għajdu warajja minn qalbkom. Mr. Qadis, grazzi tal-kelma tiegħek. Allimni, għatini revelazzjoni u iftaħ li qalbi u għajnejja mulej għal-veritajiet u għal-misteri tal-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu jien nirċivi revelazzjoni u għarfin tal-kelma tiegħek u għattu għat iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar għal-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Ħamorru fil-ktieb ta' l-ewwel Korintin kapitlu 14. L-ewwel Korintin kapitlu 14. 4 ġimgħat ilu bdejna nitkellmu fuq Pentekoste ħafna madwar id-dinja Kristjani sew blut iċċelebraw il-festa ta' Pentekoste li jgħidula wkoll the Feast of First Fruits and the Feast of the Harvest li għandha x'aħsam mal-ħsad. Bdejna nitkellmu kif il-Pentekoste kienet fl-Atti tal-Apostli kienet il-qofol il-fulfillment ta' dak li kien ġi waħda mill-festi Alla li Alla ta' mill-Lut, imma ma kienux biss Lut, li issa ġew imwettqa kollha fit-Testament Ġdid u ġew imwettqa issa fi Kristu. U issa sibna il-qofol tal-festa ta' Pentekoste meta l-Ispiritu Santu ġi biex jakkwepiġġa biex jarma il-Knisja bil-qawwa sopranaturali. Il-Knisja ta' Kristu, isimgħu nisew x'għan ngħidilkom aħwa, il-Knisja ta' Kristu tinsewx li l-Knisja ta' Kristu hija ġisem Kristu. Ma jistax ikollok ras sopranaturali u ġisem naturali. Ma jistax ikollok ras divina u ġisem mimli dnub. Ma jistax ikollok ras perfetta u ġisem ta' baby. Issa naf li hawn min jitwilet minn ġdid ikun għadu baby, ngħidulhom ġeneralment baby spiritualment. Imma l-ispirtu tiegħek mhux baby. Fil-veru sens tal-kelma, teoloġikament l-ispirtu tiegħek huwa ta' ġgant. Huwa ruħek li ftikber fis-sukka tiegħek f'dak li jgħidulu the mind of the spirit. Aħna f'dak nikbru. Mhux fil-ispirtu, l-ispirtu tiegħek huwa daqs tiegħi ta' kwalinkwa apostlu fid-dinja għax inti twilit diġà ibn Alla. Mbagħad tikber u timmatura. It-tifel tiegħi li l-lum il-ġurnata għandu wieħed minnhom 8 u l-ieħor 9, meta twildu id-DNA kollha, il-karatteristiċi kollha, il-vitamini kollha, il-muskoli kollha, il-ligaments kollha li għandu llum 8 snin jew 10 snin wara li twiled, kollha kienu hemm mill-konċipiment u kienu hemm once li twildu. Imma x'għamel kiber fihom. Meta titwiled mill-ġdid inti, meta titwiled fi Kristu, inti titwiled eżattament bħal Kristu. Imma bl-arfin tikber, bir-revelazzjoni tikber. Tikber f'dak li diġà huwa tiegħek. Għalhekk inti titgħallem tirċievi. Aħna f'ħafna drabi fil-Kristjaneżmu għandna ħafna Kristjani, they are beggars. We're not called to be beggars, we are called to be receivers and benefactors. Xi tfisser? Werrieta. Jiena mhux ħan irċievi, jiena diġà rċivejt u mal-esperjenza tiegħi tal-arfin kontinwament qed nibbenifika dak li jiena ġejt il-benefattur ta'. Jiena l-benefattur tal-barkiet kollha spiritwali għall-ġisem, għar-ruħ u għall-ispirtu. Imminti tikber fihom għax inkella għandek spirtu ta' ġgant u tgħix f'mentalità ta' baby. U dak issejjaħ karnali ġeneralment dak it-tip ta' Kristjan. Fl-ewwel Korintin kapitlu 3 u 4 jgħidlek carnal Christian, xi ġifieri carnal? Kristjan li huwa mmexxi mhux bl-Ispirtu tal-Alla jew bil-ħsieb ta' Kristu, huwa mmexxi bl-emozzjoni, bil-banalitajiet, bil-bluwa tiegħu tal-ġisem. Tifhem? Għalhekk inti meta bniedem verament qed jimmatura fi Kristu, tista' tajru, tista' tmaqdru. Gordon Jomashi għajlek tiqaf xaqnuhu pjaċir, thank you for your attention.
Sewwa, dak jien ngħidlek hekk. Imma l-bniedem li anke meta nieħdu għalina faċilment, taf x'qed nugri? Issa nispera ma jħuġ għalek xi ħadd għax qed ngħid hekk. Li int għadek baby. Tnej biss qalu amen. Erba. Jekk jiena fl-ispirtu tiegħi huwa bħal Kristu eżatt u kontinwament għadni qed nieħu noqgħod il-ħin kollu nitfixkel li dak fixkelni dik number 1 żommajnek fuq Ġesu Kristu. Sewwa, it-tieni jekk jiena kontinwament faċilment nieħu għalija x'qed jiġri li qed nuri li għaddi baby. Għadni mmexxi bil-ġisem. Qed tifhmu? Halleluja. Il-bieraħ xi ħadd min x'qalu l-bieraħ? Bieraħ xi ħadd qal li xi ħaġa. Ma nafx kif kienet, kif xi ħadd qal li x-xogħol tex kemm jgħidu kontrik passer qed praise God, ara ma twix waqafha. Mbagħad qalulu jaqgħu inta River of Love u qal li ħajqabdu jgħidu kontra River of Love qed lu ħallihom jaħasra. Anzi kif kont indawwar qed lu l-istra kemm importanti River of Love, tara ma ara kemm issemmina. Praise God, dak kollu free advertisement qalbi. Thank you, Jesus. There's no such thing as bad advertisement. Għaw min ġi biex jara u baqa jara. Kenna wieħed f'sidilu, kien qal jiena ġejt nara u vera bdejt nara. Għax bqajt niġi. Hallelujah. Ħanajdulkom, the devil is smart, but you and I are smarter because we have the mind of Christ. If you learn how to tap into it. Amen. Mela anyway, mela Pentekoste, l-iskop ta' Pentekoste hija, isimgħuni sewwa, li l-Knisja tiġi mlibsa bis-sopranatural. Qed tifhmuna di? Jiena kemm il-darba tilkom jekk il-Knisja, jekk intom tafu Knisja u taraw Knisja u jekk hekk imsejħa Knisja, sewwa għax mhux kull min jgħid Knisja bil-fors Knisja, xew knejjes li huma totalment out of line, out of order, sewwa ippuntaw lilhom infushom dok. Storja oħra. Sewwa, imma meta hemm suppost Knisja ta' irrelevanti d-denominazzjoni, jekk ma tixbaħx lil Kristu u ma tixbaħx l-atti tal-Apostli, aħrab, aħwa, xi ma x'għadha tagħmel hemm. X'għadha tagħmel hemm. Il-Knisja hija bħal Kristu. Huwa r-ras u aħna l-ġisem. Ma jistax ikollok ras ħelti u ġisem marit. Għalhekk il-mart huwa illegali għalik, jiena legali għalhekk il-muller tifejjek, għaliex irid tfejjek il-muller? Għax il-mart huwa legali. Amen? Irridu nitkellmu kemm irridu nitkellmu fuqhom dawn l-affarijiet. Amen? Mur studja l-Bibbja waħdek. Sakemm nasal għal dik il-lezzjoni biex nitkellem fuqha. Kemm il-darba jgħid body. U x'aħseb Alla fuq di body. Ħanilkom aħwa. Naf li hawn jgħid imma mhux l-importanti l-Spiritu. Mur evanġelizza bil-ġismek marit. Mur aħdem mal Alla il-missjoni b'ġismek imkisser. Imma għandek bżonnu l-ġisem. Alla għandu bżonnu ġismek. U għandu bżonnu li jkun b'saħħtu. Taħdem għalih, amen. Halleluja. Issa il-weekend li ġejk alla jrid ħajkonna healing service. Issa healing service aħna ġewwa River of Love minn daf, aħna konna healings hawnhekk. Infatti nhar l-erba' li hawnhekk tex kemm fiqu nies l-erba'. Nhar l-erba' li għaddew tex kemm fuq nies. ċemplu li tnejn min-nies li fiqu nhar tnejn. Infatti hawnhekk qed nara ġewwa hawnhekk ara. Mhux veru inti brother. Fejn inti sieħbi? Joseph. Xi ħadd fiqux fiqtu nhar l-erba' xi ħadd fiq oħtok fil-mulej fiqet. Sewwa? Amen. Ma dik waħda. Kien hemm oħra ark li fiqet minn saqaj. Sa daħħat ma tala fuqhom. Qed tifhmu? Jiġifieri jiena ħanejlek jiena għalija jistgħu jgħidu li ma tistax titlob fuq in-nies iktar. No problem. Qed tifhmu? Għaliex, iżda erħila għaliex għax Alla huwa bla limitu jiena nemmen fil-preżenza tal-Alla jekk inti dik tatteppja f'dik il-preżenza bil-fidi u l-anointing ikun hemm anointing partikolari, inti tista' tfiqha bil-qiegħda. Kemm il-darba. Qed tifhmu? Imma il-kunċett ta' Pentekoste hija biex Alla jagħmel il-Knisja minn naturali għal Knisja sopranaturali. Amen biex jiena u inti nimxu fuq din id-dinja bħal Ġesu ieħor, tafa di? Jiena u inti suppost inkunu Ġesu ieħor ta' fuq id-dinja. Mhux just a good Christian
U aħna vera tal-born again, nisimgħu ħandikom għarri. Tgħidux iktar tal-born again. Għax jaħsbukom li intom xi franchise mill-Amerika. Għajdlom jien imwilet minn ġdid jekk inti titkellem mal-Maltin. Sekk titkellem ma' ġwiet Amerikan jew mill-Ingilterra jgħidlu I'm born again. Imma jien mhux tal-born again, jien imwilet mismewwiet għandi d-DNA tal-la tammar fija u anke l-istessin. Halleluja, għax ħasa ċertu nies intom tal-born again. Aħna mhux tal-born again, aħna mwilda minn ġdid. U jekk binti ġi mwilet minn ġdid, tfisser ix-xitan għadu miżirek. That's not very good nice thing. Mella, skrittura tgħid. Halleluja. So, praise God. All right. Mela, ħamorru fl-ewwel Korintin l-ewwel kapitlu 12. Mbagħad naqbżu mal-ajrat għal-14. Kulħadd jgħid warajja l-Ispirtu Santu jiġi fuqi biex insir kreatura sopranaturali nixbaħ lil Kristu fl-emil, fl-opri, fil-kliem. L-erba li għaddew, għed nagħmel lezzjoni bħalissa fuq it-teoloġija, fuq id-dottrina tal-revelazzjoni, jew l-erba jekk tistgħu timmissewwix fuq id-dottrina tal-revelazzjoni. L-erba li għaddew tkellimna kif aħna kull dottrina biex tkun dottrina sana trid tkun infiltrata minn new creation reality. Għal dak li missejtuha morru waraw il-medj saġġi qegħdin fuq YouTube. Jiġifieri inti ma tistax tifforma d-dottrina mis-salmi, ma tistax tifforma dottrina minn Ġobb, jekk mhux qed tħaddaq fit-taċċi xogħol. Sewwa? Id-dottrina tiġi kollha iffurmata mill-kreazzjoni ġdida fi Kristu. Issa aħna kreazzjoni ġdida, kulħadd jgħid jien kreazzjoni ġdida. Jien għandi kmandament ġdid. Jien għandi liġi ġdida. Il-Bibja tgħidlek inti għandek isem ġdid. Allura ta' kollox ġdid, l-ilsien baqa' barra. Tafu li Alla wkoll ta' ilsien ġdid. Ġili ħsibtu għadi. Mela aħna kreatura ġdida, ħantikom kmandament ġdid, għandkom ħajja ġdida, għandkom spiritu ġdid, taħt liġi ġdida, imma l-sin jibqa' tal-antik. Kemmi powerful di diġà biżejjed. Għax fil-kreazzjoni ġdida, aħna Alla wkoll tagħna il-sin ġdid. Li sejjaħ ilsna ġodda, ilsna mhux bħal ta' qabel, ilsna ġej mis-sema. Amen. U dawn l-ilsna bħalma rajna fil-lezzjoni ta' qabel daw il-weekends huma għal kulħadd. Għal dawk li ma kontux magħna ħan ikkompatikom malajr. Għattidnej, malajr. Għattidnej. Mbagħad immorru fejn konna qabel. Għattidnej. Go there quickly. Acts 2. All. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ismaw malajr, ara. Meta wasal jum il-għajt il-50 kienu hemm il-kol fl-imkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema, kulħadd ġie mis-sema. Mela daw li ħajirċievu la talbuhom mill-università. Laqgħet minn mamma joddadi, ġewwa mis-sema. Ġie bħal ħosta riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom il-sna qishom tan-nar li tqassmu u qagħdu fuq kull wieħed, kulħadd jgħid fuq kull wieħed. Minnhom kien hemm 120. U mtlew il-kol, kulħadd jgħid mtlew il-kol bil-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu il-kol kemm huma bilsna oħra jew bilsna ġodda, jew nkella bilsna li mhumiex magħrufa. Ilsna ġodda, għax postijiet fil-Bibja tgħidlek unknown tongues. Ilsna oħra. Skont ma l-Ispirtu kien jagħti, mela kemm minnhom intlew bil-Ispirtu Santu? Kollha. Kemm minnhom tkellmu bilsna oħra? Kollha. Dik hija l-Knisja. Dik hija l-Knisja ta' Kristu. Morru mar kapitlu 16, morru. Biex infakkarkom daqsxejn. Mark 16. Di ħafna minnkom tafuhom bl-amment, Mark 16. Mark 16. Isimgħu di skrittura li intom ħafna minnkom tafuha da. Imma xi kultant taqraħħa u xorta ma taraħħa. Taqra u ma taraha. Jix. Vers kapitlu 16 ħanibda minn vers 15.
Ġesu qalilhom morru fid-dinja kollha u x'għandu l-Vanġelu l-ħolqien kollu. Min jemmenu jitammet isalva, jekk għadkom qatt ma tammittu fil-ilma tridu tiġu magħmda. Dik mhux suġġeriment, dak huwa kman ta' Kristu. Amen, jekk għadkom ma tammittux, plejsi tagħmdu. Issa, min jemmenu jitammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jseħħbu lil dawk lil min? Dawk kollha li jemmnu. Il-dawk kollha li jemmnu. Fismi keċċu xjaten, kemm minnhom ikeċċu xjaten? Kollha. Mela f'daqqa waħda b'kull rispett lejn il-Kattolċi ħbib tagħna, f'daqqa waħda minnha uffiċċju ta' xi ħadd li jkeċċi xjaten u biss ikeċċija. U b'kull rispett, ħafna drabi mhux ikeċċuh, ikeċksuh, hemm differenza kbira. Imma aħjar ma naqbis hemmhekk għax mela nispiċċaw nibdlu l-channel. Anyway, ma jimportax. Jalla jkeċċuhom kollha, halleluja, għamlu x-xogħol ħafna iktar faċli. Thank God. Fismi keċċu xjaten, kollha. Fismi jitkellmu bilsna ġodda, kemm minnhom? Kollha. Kollha jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmluhomx ħsara. Kollha. Jekk jiġi xi virus ħdejhom ma jagħmilux ħsara. Amen? Ma passa jiena naf xi ħadd li qabdu. Inti wara min qed tħares? Wara Kristu. Anke jena fi min qabdu u fi. Mux lebdar ma msawra kontra tiegħek. Għalhekk li ma tiġix kontra tiegħek. Għalhekk li ma tirnexxix. Lebda msawra arma msawra kontra tiegħek. Ma tirnexxi. Jiena naf xi ħadd li miet dik il-marda, praise God, imma l-Kristjan mhux suppost. Jekk ma jkun speċjalu, ħejnu. Imma dak hemm ħafna tal-li ieħor imbagħad. Nista' ngħidilkom di biex jieħdok il-ġenna, Alla m'hemm bżonn joqgħod jibatlek marda u jittorturak. Jgħidlek, beep me up buddy and you go. That's it, done. U jekk m'għandekx il-Kristu tkun well done. Kemm hawn minnkom qed tifhmu il-Malti u l-Ingliż u mela daw kollha jitkellmu bl-isna. Amen. Halleluja. Dik hija l-verità, dik hija l-kelma. Amen. Issa jemorru l-ewwel Korintin nerġa'. Kapitlu 12. U hemm iktar jekk tara l-Atti tal-Apostli kapitlu 4 fejn iżel l-Ispiritu Santu, kollha mtlew bl-Ispiritu Santu. Jekk tara l-Atti tal-Apostli kapitlu 8, kollha rċevew l-Ispiritu Santu u kollha tkellmu bil-lingwi. Jekk tara l-Atti tal-Apostli kapitlu 19 minn vers 7 niżel l-Ispiritu Santu fuq kollha u kollha tkellmu bil-lingwi. Kollha. Tifhem? Imma vers wieħed fl-ewwel Korinti kapitlu 12 fejn ma l-alkohol jitkellmu, mhux il-alkohol jitkellmu bil-lingwi, ma xi tfisser dik. Se nara. Halleluja. Fl-ewwel Korintin kapitlu 12 Pawlu jibda jitkellem bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu għalkemm Pawlu qed jitkellem, però ovvjament din hija l-kelma ta' Kristu, din hija issa fil-kreazzjoni ġdida. Sewwa dan huwa l-Ispiritu Santu jitkellem minn Pawlu. U jibda jitek. Ma ridkomx ma tkunux tafu ħuti dwar id-doni tal-Ispiritu Santu. Tafu li meta konna pagani, intom kontum kaxkrin lejn l-idoli li ma jitkellmux. Bla ma biss kontu tafu, ħafna minnkom kontu hekk inklusi. Sewwa. Għalhekk ngħidilkom li ħadd u jitkellem bl-Ispiritu tal-Alla ma jista' jgħid misħu Ġesu. U ħadd ma jista' jgħid Ġesu l-mulej jekk mhux imqanqal bl-Ispiritu Santu. Issa moħħkom hawn vers 4. Hemm imbagħad diversi doni, għamlu l-underlining diversi. Imma wieħed huwa l-Ispirtu, hemm diversi misteri, imma l-istess wieħed huwa il-mulej, u hemm diversi ħidmiet imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd, lil wieħed kif kliem il-erf mill-istess Spiritu, lil ieħor kelma tas-sapjenza mill-istess Spiritu, lil ieħor il-fidi mill-istess Spiritu, lil ieħor id-don tal-fejqan mill-istess Spiritu, lil ieħor is-seta tal-mirakli, lil ieħor id-don tal-profezija, lil ieħor id-don tal-għasja tal-Ispirti, lil ieħor kulħadd jagħmel l-underline di diversi ilsna. Jew nkella ilsna diversi. Diverse type of tongues. Ilsna diversi.
Lill-ieħor it-tifsira tal-ilsna. Jonkella t-tifsira ta' ċertu ilsna. Dejjem l-istess Spiritu Santu, imma mhux dejjem l-istess skop. Dejjem l-istess Spiritu Santu, imma mhux għal dejjem għall-istess san. Imma dejjem l-Spiritu Santu u dejjem biex jibni l-Knisja. Issa jew jibnik individwalment għax inti parti mill-Knisja. Jew jibnik corporately, ġifieri parti mill-ġisem. Qed tifhmu? Intom bħalissa hawn min qed jinbena personalment. U qed tinbnew fl-istess ħin, corporately, bħala ġisem. Amen? Halleluja. Ħankomplu. Lill-ieħor diversi ilsna, jew ilsna diversi. Jew kera different types of tongues, jew diverse kinds of tongues. Okay? Jew various kinds of tongues. Iġifieri dak li qed jindikalna hawnhekk mhux qed jindika dejlek ċar li hemm ilsna diversi. Spiritu Santu wieħed, imma l-iskopijiet mhux kollha l-istess. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Dik il-kelma diversi, għalkemm l-istess ħaġa ngħidilkom, fil-Grik tfisser din, distinctly different. Għalkemm spiritu, ħantikom eżempju. Se io parlo italiano con voi, molti di voi mi capirete senza problemi. And if I talk with you in English, many of you will still understand me without any problems. U x'għamilt id-differenza? L-istess leħen, l-istess tifsira, imma lingua differente. E puedo hablar también en español. Me gusta mucho hablar en español. Aleluya. Gloria a Dios. All right, aħwa. Mela, xet ngħidu għaw. Qed jgħid, issa ovvjament jiena tkellem bil-lingwi tal-bniedem. Dawk huma lingwi li inti tista' titgħallimhom l-iskola, l-università. Imma hemm lingwi ma tistax titgħallimhom għax ma jifhimhom ħadd huma tal-Ispirtu. Amen. Halleluja. Gloria l-mulej. Mela ħankomplu naqra. Mela da tfisser dik il-kelma fil-Grek tfisser distinctly different, mod distintiv differenti minn xulxin. Però rajnija l-istess Spiritu Santu. L-istess Spiritu Santu. Ok? Mela number one, f'dan kollu moħħom hawn, ħantikom xi punti jaqrawha. Sewwa? Ikdbuhom daw il-punti. Number one, waħda mill-affarijiet li b'intenzjoni tajba ta' xejn ħażin, imma ddejjaqni, għax jiena ċertu affarijiet iddejquni naqra hekk. Bħal meta jgħidu li tal-born again, għalkemm vera born again, imma ddejjaqni dik tal-born again. Bħalma hawn min jgħid, inti rċevej, inti tammit fil-lingwi, le. Le, jiena tammit fl-Ispiritu Santu u tkellim bil-lingwi. Inti ma titlobx għal xi ħadd biex jirċievi l-lingwi, fis-sens, tirċievi l-lingwi mela jħan jitlob għalik għal-lingwi. Ibda tkellem, oj meta lili. Le, titlob biex persuna jirċievi l-mamudija tal-Ispiritu Santu u jitkellem u bil-lingwi hemm differenza. Tifhmu l-kunċett? Tifhmu l-kunċett? Jiġifieri, isma' ħin ħan nitlob għalik ħalli titkellem bil-lingwi. Le, titlob għalih biex jirċievi l-Ispiritu Santu u jitkellem bil-lingwi. Tifhmu d-differenza daqsxejn? Mela, one, għax da kollu għandu x'jaqsam ma l-Ispiritu Santu. Da kollu għandu x'jaqsam biex Alla għamel il-Knisja sopranatural. Inti x'qrajna, xi studjajna l-ġimgħa l-oħra li hemm l-Ispiritu Santu miegħek fis-Salmi 139, Salmi 139 minn vers 7 sa 9 fejn il-Bibja tgħidlek min fejn nisemmu mill-Ispiritu tiegħek mulej. Kull fejn hu. Fuq isfel law u lem, idlam u daw, inti x'ordem qiegħed. Sewwa ġifieri l-Ispiritu Santu huwa kull imkien. Ġesu jgħidulhom l-Ispiritu Santu mhux jisma'kom biss, imma ħajkun fikom. Meta Ġesu nefaħ fuqhom f'Ġwanni kapitlu 20, allhom irċievu l-Ispiritu Santu. Hemmhekk la xejkjaw, la kien hemm il-sna, la daħal l-Ispiritu Santu, la tkellmu bil-lingwi, dik kienet xi ħaġa oħra, dik kienet meta twildu miġdid, l-Ispiritu Santu ġammar fihom. Però mbagħad qalilhom fl-istess ħin, Luqa kapitlu 24 għallhom titilqux minn Ġerusalemm sakemm intom tirċievu qawwa fuqkom u tiġu mlibsa b'qawwa sopranatural biex intom tkunu xhieda. Amen? Qed tifhmu issa? Mela aħna se nitkellmu fuq il-mamudija tal-Ispiritu Santu li tiġi fuqek. Jekk inti jisimgħuni, jekk inti għandek number one, make sure li inti mweled miġdid. Għax l-Ispiritu Santu mhuwiex għal min mhuwiex mweled miġdid.
Number one, inti tkun verament għamilt il-Ġesu Kristu bħala s-Sejt u s-Salvator ta' ħajtek. Għaraftu bħala li benta l-ħaj li meta lik fuq is-salib u inti dan għamiltu personali. Il-moment li tagħmlu verament qalbek in bank, l-Ispirtu Santu jiġi jammar fik. Issir da meġġana ġdida. Sewwa, issa, imma meta titwilet minn ġdid u inti dik hija biss li għandek bżonn salvazzjoni, però mbagħad għandek il-mamudja tal-ilma u dik hemm ukoll il-benefiċċji tagħha, hija mandament ta' Kristu, nemmen li hemm grazzja speċjali tirċivija fiha, imma apparti minn hekk, mbagħad għandek il-qawwa. Ftakru ħanfakkarkom għax ħafna minnkom ma smajtux il-lezzjoni ta' qabel. Li Ġwan Bibbja tgħidlek fil-Luqa kapitlu 1 li l-Ispirtu Santu ġi fuq Marija u Ġesu kien imwieled mill-Ispirtu, imma ta' 30 sena kien mammed mill-Ispirtu. Mela mhumiex istess esperjenza. Meta jiena u inti nitwildu miġi x'insiru u li talla. Meta aħna nitamdu mill-Ispirtu Santu x'insiru bomba. Ek għallhom il-mulejta, taflek għallhom? Għallhom ħanibatilkom Ispirtu Santu biex nagħmilkom bomba. Dunamis, dynamite. I'm gonna make each one of you a dynamite bomb. That's what it means. Ħares il-dak datek jgħidlu bomba. Għajt il-dik taħdik, bomba. Ek għallom il-mulej għallom ta' vera, għallom u intom tirċivu għawa, meta l-Ispirtu Santu jiġu fuqkom, u intom tirċivu għawa ta' dinamite u siru bomba, meta l-Ispirtu Santu jiġu fuqkom. Amen? Halleluja, mela jtkun hemm, amen, għaddu ċebċiba l-mulej. Mela jina u inti niġu maqamda fl-Ispirtu Santu. Amen? Jina u inti niġifu għawa minn l-Ispirtu Santu u dan huwa t-tielet persuna ta' Trinità Alla nnifsu. Aħna ma nirċivux biss lingwi, aħna nirċivu persuna. Meta inti tgħid ħa nirċivi l-Ispirtu Santu qed tirċivi l-persuna tal-Ispirtu Santu fuqek. Amen? Halleluja. Jina ma konx mammet fil-lingwi, kont mammet fil-Ispirtu Santu. Għattifmu l-konċett, hemm naqra differenza. Halleluja. Ħantikom rivelazzjoni li verament meta l-mulej li vera birikni. Aħna Ġesu ġi biex jagħmel il-missieri viżibbli. L-Ispirtu Santu ġi biex jagħmel il-Kristu viżibbli. U meta jaraw lilkom, intom turu l-Ispirtu Santu huwa ħaj. You are the body of Christ. The Christ is another word for the Holy Spirit. Jesus, the Christ. Ġesu mimli bl-Ispirtu tal-Alla. Nek tfisser ta' mhux Ġesu jismu u kol jom Kristu. Amen. Mela jiena llum Gordon Christ. Not the Christ, the Son of the Living God, but I'm another Christ. Il-Bibja tgħidlek jiena u inti bħal Kristu. Qed tifhmu? Għalmenu dak huwa d-diżin tal-Alla. Amen? Halleluja. Mela jiena u inti nagħmlu l-Ispirtu Santu għax inti ma tistax tara l-Ispirtu Santu. Imma meta jiena u inti nkunu magħna bl-Ispirtu Santu, id-doni li aħna noperaw fihom tiegħu jagħmlu l-Ispirtu Santu viżibbli. Il-mirakli jagħmlu l-Ispirtu Santu viżibbli. Il-lingwi jagħmlu l-Ispirtu Santu bil-lingwi. U ħafna rċevew l-Ispirtu Santu mutu. L-Ispirtu Santu jitkellem mill-qalbi. Ġesu għalinna meta jiġi hu x'ħajamel? Ħajkellimkom. Ħajkelkom, meta jiġi l-Ispirtu Santu ħajkellimkom. Għalhekk waħda mir-raġunijiet naqkom insens, m'hemm bżonn tkun taf teoloġija, għalhekk inti once l-Ispirtu Santu jiġi fuqek titkellem. Għax inti tispiċċa tant intela bl-Ispirtu Santu li x'imkien jinfaqret joħroġ. Amen, u tibda titkellem b'lingwi ġodda. Punt 3, jekk għal dawk li qed tikbu. L-Ispirtu Santu ġie biex jarmak, biex jekkwipiġġak u lilek iġielek tidher bħal Ġesu ieħor mimli bil-qawwa mis-sema fuq din l-art. Amen. Tagħmilx l-Ispirtu Santu għalkemm l-Ispirtu Santu jitkellem, imma tagħmilx l-Ispirtu Santu jew Pentekoste just an issue of tongues. There's much more. Istisimawni, Church of the Living God, do not stop praying in tongues. Tifqux titkellmu bil-lingwi fix-shower waqt li qed issuqu inti u miexi għand tal-grows titkellem bil-lingwi. Ħanejdilkom ukoll minn hawn ftit għaliex. Punt 4 qed tiktbu.
Fl-Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 1, vers 8 Ġesu meta l-Ispiritu Santu jiġi fuqek, intom tirċivu qawwa għal xiex, mela hemm skop biex tkunu xhieda. Mela l-Ispiritu Santu lilek jagħmlek xhieda biex inti kollok qawwa ta' evangelizzazzjoni sewwa biex tkun xhieda ħajja ta' Kristu l-xost. U għal xiex biex inti ġib il-ħsat, ftakru x'inhi Pentekoste? Il-festa tal-ħsat, tal-ewwel frott. Biex inti ġib il-ħsat fid-dar tal-missier. Punt 5. Xuħut, jiena ġej minn background, apparti li meta jiena tajt ħajti lil-mulej, inta ħajti lil-mulej kont l-Amerika u kienu kristjani vera jħobbu l-mulej, xerjaw il-mulej miegħi. Però sfortunatament ma kienux jemnu fil-mamudija tal-Ispiritu Santu, ma kienux jemnu fil-fejqan, ma kienux jemnu mill-ħelsien, sewwa nofs Vanġelu. Issa jekk vera jkollok il-Ġesus salva, xorta ma tintilifx. Imma kienu minn dak il-grupp għaw Luterani jekk, għaw Battisti jekk, għaw Metodisti jekk, għaw Kattolċi jekk, għaw minn anka suppost Pentekostali, li suppost hija waħda mir-raġuni tal xaħna Pentekostali, imma għaw Pentekostali ma jitkellmux bil-lingwi. U laqqas jemnu li għallum. Għalhekk mhux inbilli tgħid li inti Pentekostali, titlu kulħadd jaf ipoġġih, hija esperjenza ħajja. Amen. Halleluja. Allura inti daw kienu jgħidu li l-lingwi li titkellem bil-lingwi tal-Ispiritu Santu mhix għallum, li spiċċaw. Kien hemm min jazzarda fejn jgħid, attent għax dak mix-xitan. U ħa ngħidilkom xi ħaġa, attent għax jekk tgħid hekk qabel qatt ma taraw iċ-ċalla. Għax jekk inti tikkontribwixxi opera tal-Ispiritu Santu tgħidilha tad-demonju qed tirriskja tagħmel tikkommetti dnub li ma jinħavelek qal. Għanilkom ħaġa, dak kollha tisimgħuni, Battisti, Luterani, Metodisti, Jehovah's Witnesses u dak kollha forsi. B'kull rispett, ħax inħobbkom ħanilkom il-verità. Ara ma jfittilek xtejt xi ħaġa tal-Ispiritu Santu tad-demonju. Aħjar tgħid ma nafx. Amen, anyway. Attent. Odu attenti. Halleluja. Mela, ħankomplu. Mela, meta għax hawn min kien jgħid li wkoll kien jgħid li għax isiru ħafna abbużi, simgħuni aħwa. Jekk jien għandi karozza ta' marka tajba, jien naf ħansemmi jien naf Ferrari. Kemm minnkom tixqgħu għandkom Ferrari. Issa jekk inti tarani b'Ferrari li x'taħseb? Ħafna minnkom taf xa taħsbu ħal flus tal-Knisja. Sewwa? Mela. Imma jien għamlu mod jien naf forsi rbaħt il-lotterija. Jien naf jew xi ħadd kien ġenerus għal isma' pastor. Just inbilek ħanxila Ferrari. Praise Lord. Ngħidlek ħadd ixxil il-petrol magħha ta' kull ġimgħa wkoll għax bok. Ma importax. Imma aħna nafu li issa Ferrari ma tantx tara Ferrari. Sewwa, jekk jiena nifqa' Ferrari ma ħajt allura l-Ferrari saret ħażina. Għabda seksa, jew xi jinnaf xi Aston Martin. Jinnaf jew xi Lamborghini. Għax jiena nifqa' xi Lamborghini ma ħajt, allura sa Lamborghini ħżin għax faqħa ma x'għandu xi jasa. Mela għax inti don xi ħadd fl-injoranza abbuża bih, id-don sar ħażin. Id-don xorta baqa' tajjeb, imma l-użu sew minħabba injoranza, jew minħabba nuqqas tarfin. Ma ġiex użat tajjeb, imma d-don xorta jibqa' tajjeb. Għax id-don huwa parti mill-manifestazzjoni tal-Ispiritu Santu. Amen. Halleluja. Mela qogħdu attenti, ma jfissirx li f'daqqa waħda sar ħażin, jew kella sar tax-xitan. Amen. Qogħdu attenti. Punt 6. Alla jridek titkellem bil-lingwi 100%, bla dubju. Alla jrid il-pastors kollha jitkellmu bil-lingwi, ovvja. Alla jrid il-Kristjani kollha jitkellmu bil-lingwi. Alla jrid l-evangelisti kollha jitkellmu bil-lingwi. Għax huwa parti mill-pakkett tiegħek bħala Kristjan. Amen. Jekk inti għadek qatt ma tkellem bil-lingwi, hemm ċans li inti għadek qatt ma ġejt mammet fl-Ispiritu Santu. Ma tlekx minn tissalvat, qed lek għadek hemm ċans li m'intix mimli bl-Ispiritu Santu, m'intix mammet bl-Ispiritu. Qabli tħobb il-Ġesu. Jien naf. Qabli tagħti flus għall-karità aktar minni. Imma m'għandux jaqsam
Inti Alla bagħtek biex inti tkun bħal Kristu ieħor fuq din id-dinja, minn bl-Ispirtu Santu qawwa. Amen. Ħallu, dak li inti m'għandekx, għax tgħid jiena kuntent kif jien, li qed tkun xekk. Għid brak mulej għaddi dak kollu li għandek għalija rridu. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Għaliex, isimgħuni fl-ewwel Korintin kapitlu 14. Ħammorru hemmhekk issa, morru hemm. Għaliex Alla jridek titkellem l-Ispirtu Santu. Kulħadd jgħid l-Ispirtu Santu jitkellem mill-awturi tal-Bibja. U Pawlu wieħed minnhom. Ara xejn vers 5. L-Ispirtu Santu qed jgħidek, il-kol kemm intkom nixtieqkom titkellmu bl-ilsna. L-Ispirtu Santu Alla jixtieq lil kull Kristjan jitkellem ħanilkom xi ħaġa, trid. Li kieku mhux possibbli li kulħadd jitkellem bl-isna. Kieku vera vojt Alla jgħidlek li kulħadd jitkellem bl-isna. La inti taf li mhux kulħadd jitkellem bl-isna għalfejn tridna nitkellmu kollha. Għax sinjal li ma fim xejn. Għax kieku Alla mhux ħajjgħidlek nixtieqkom kollha titkellmu bl-isna. U kieku jixtieq xi ħaġa meta hu tiġa jaf li ma tistax ikollok verament inġust. Mela Alla jixtieq għax jagħmilha ċara fil-Vanġeli, Mark 6, Atti 2 u dawk il-passaġġi kollha fl-Għadda tal-Apostoli li Alla jrid jimla l-kulħadd bl-Ispirtu Santu, jammidhom fl-Ispirtu Santu u l-kol kemm huma jitkellmu bl-isna. Amen. Il-ġimgħa l-oħra tilkom xi ħaġa, infakkarkom l-Ispirtu Santu ma jitkellimx bil-isna. Kemm hawn fimtu għadi. Alla jimlik bl-Ispirtu Santu biex inti titkellem bl-isna, mhux hu. Għax meta titkellem bl-isna, waħda mill-benefiċċji hija li inti titlob tal-perfett. L-Ispirtu Santu m'għandux bżonn jikkomunika m'għandux mankanza ta' komunikazzjoni mal-missieru mal-be. Għax huma ħaġa waħda. Meta jiena u inti nitkellmu bl-Ispirtu Santu, aħna qed nitkellmu l-istess lingwa nkunu ħaġa waħda. Halleluja. Għalhekk il-Bibja tgħidlek u ntlew il-kol bl-Ispirtu Santu u huma tkellmu bl-ilsna. Amen. Halleluja. Thank you, Lord. Ħankomplu. Vers 5. Mela, vers 39. Morran, vers 39. Da biex norikom fejn qed jagħmel ċara simgħu Alla titkellem qed jgħid hekk ara. Iżda żommux lil min jitkellem bl-ilsna. Aħwa, għaw bosta ekkim sejħa knejjes fej jgħidu aħna ma nħalluhomx jitkellmu bl-isna fil-Knisja tagħna. Tidnejlek għaliex? Għax il-Knisja tagħhom mhux ta' Kristu. Ma ħanellimkom xi ħaġa aħwa. Blajna tal-mulej bil-grazzja tal-Alla wal-glorja tal-Alla. Meta jkun hemm xi ħaġa inti ma tifhimiex, mhux għax iskrittura ħażina, għax inti għadek m'għandekx ir-revelazzjoni sħiħa tagħha. Kun umli u għidlu mulej għadni mhux qed nifhimha, kompli għallimni. Mhux tgħid l-isna għaddew. Moħħok għadda bye, mhux jislam. Mela l-Ispirtu Santu jiskadi jew minn xi 1000 sena lura law sar mutu. Hallelujah. River of Love. Fisem Ġesu Kristu. Tkellmu kemm tifilħu bil-ilsna. Bħalissa kulħadd jalla ħalqu. L-unika sinti tisimgħu huwa tiegħi. Imma ikun hemm momenti fejn jiena ngħidilkom ejja l-kol kemm aħna nfaħru l-Alla bl-ilsna. Hemm momenti fejn nagħti messaġġi bl-ilsna. Imma jekk nagħti messaġġ imbagħad hemm differenza imbagħad dak mhux iktar użu li hija personali, issa użu għall-ġemma u hemmhekk rid nagħti interpretazzjoni. Infatti għandek l-ewwel Korintin kapitlu 14, immarkaw minn vers 1 sa vers 6 qed jitkellem fuq l-ilsna personali, għall-użu personali tiegħek. Minn kapitlu 6 sa xi vers ħanidilkom. Il-qoddim ħanidilkom fejn aktar. Minn vers sa vers 17 ħaġek. Huma l-ilsna għall-Knisja għall-pubbliku ġi hemm ilsna għall-użu personali. Fejn Pawl, infatti taflu intom li l-ilsna, id-doni tal-ilsna, aħna ġaqrana fil-bidu, li hemm diversi ilsna. Issa, number 1, hemm żewġ kategoriji. Hemm l-ilsna, anzi, hemm iktar ta' kategoriji,
Ma meta titkellmu fl-ewwel Korintin kapitlu 14, Pawlu jitkellem fuq żewġ kategoriji. L-ilsna għal benefiċċju tiegħek personali u għal kabbir tiegħek personali u għal vantaġġi tiegħek personali. Mbagħad fejn hu jibdel u jgħid issa fejn jiġi għal ġema' qed tifhmu differenza? Issa, kull Kristjan huwa imsejjaħ biex jitkellem bl-ilsna mill-inqas għalmenu għal benefiċċji personali. Però mhux kulħadd jopra fid-don tal-ilsna għall-użu tal-Knisja. Dik għalhekk issa mhux kulħadd jitkellem l-ilsna għax jekk taqrah fil-kuntest dak huwa rigward ministeri. Għax il-mument li inti tuża ilsna biex inti tikkabbar il-Knisja issa m'għadux għalik, issa sar ministeru. Qed tużah biex issaħħaħ il-Knisja. Sa naqrawha kollha. Amen. Mela punt 6 rajna li Alla jrid il-Knisja kollha titkellem bl-ilsna għax hemm bosta benefiċċji. Għandna l-lingwi għall-Knisja fejn ikun hemm lingwa tiġi mitkellma ma jifhmuhiex imma xi ħadd li jinterpreta jagħti tifsira. U hemm l-ilsna fejn waqt li qegħdin fil-ġema' jiena kulħadd jolli deħ issa stess, kulħadd jolli deħ issa stess. U bda faħħar imulej bl-ilsna issa stess. Sola baba rakandrija xobukuta. Sala baba korobo sakala mandrija bassokoda. Imma pastor ma tifhem xejn. Inti min għalek qed inkellem lilek? Jiena lejla tinkellem. Kapix? Lil min qed nindirizza tagħmel id-differenza kollha. Issa jekk jiena, peress li jiena ovvjament nista' nitkellem bl-ilsna x'in irrid, għax Pawli tista' titkellem bl-ilsna x'in trid. Mela jiena ħanamilkom xi ħaġa abbuża bid-don biex nagħlimkom, Sobro kota kandri bis-soko la baraħħajja Romu u xindrija kabasso konja. Kma minnkom fimtuni? Your expression on your face shows it. Issa, let me tell you something. Dak li jenet huwa mid-demonju. Le, imma żajt xi ħaġa ħażina. Użajtu ħallitkom hekk. Sakemm jew jien stess nagħti interpretazzjoni tagħha, jew xi ħadd u jagħti interpretazzjoni tagħha. Qed tifhmu? Imma ma jfissirx li għax issa użajtu ħażin sar tax-xitan bħalma ċwieċ jgħidu. Amen. Halleluja. Number 1 ftakru. Rajna fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Kif tista' tgħid li inti Ġesu huwa misħud jew jien qed nitkellem bix-xitan meta fl-istess nifs ngħid jiena Ġesu Kristu l-mulej. Mela nsejna xejn l-Iskrittura, tista' mill-istess vit, mill-istess għajn joħroġ għajn il-maħlu u il-mamela fl-istess. Ma jistax. Jew inti mimlis bil-Spiritu Santu jew inti mimli bil-xitan, bit-tnejn ma jistax ikun. Imma jista' jkun hemm nuqqas tarfin qed tuża don ħażin. Amen. Hallelujah. Thank God. Thank God. Mela speaking in tongues, issa xi ħaġa interessanti, fl-ewwel Korintin kapitlu 12 hemm 9 doni tal-Ispiritu Santu. U l-iktar wieħed esponut huwa il-lingwi. Il-kelma tal-erf tfisser kif Alla jtik l-erf rigward il-futur. Il-kelma tas-sapjenza kif Alla jtik għarfin rigward xi sitwazzjoni preżenti. Id-discerniment tal-ispirti li fil-spiritu jiena nfetħu li għajnejja x'tip ta' spiritu qed niddilja miegħu. Jew nkella nista' nara l-anġel dak ukoll discerniment tal-ispirti. Sewwa mhux bil-fors demoni. Il-fidi speċjali, dik mhux il-fidi komuni, il-fidi speċjali li wkoll meta inti topera fis-soprannaturali. Il-ħidma tal-mirakli. Il-ħidma tal-mirakli taqaf taħta it-tkeċċija tax-xjaten. Id-doni tal-fejqan. Mhux għax ġieli jgħidu li il-passer ma dak kif fih, dak m'għandux fidi, dak ma fiex bil-fidi tiegħu, dak fih minħabba d-don. Immissa jrid iżommu bil-fidi. Għalhekk inti jkollok nies hawnhekk kif hu, u mbagħad wara jiġu mejja u tlieta jgħidu li passer reġa' qabadni ta' naħseb mhux vera fejqan il-mulej, le fejqa xorta minti ma kontx kapaċi żommu. Għalhekk il-Bibja tgħidlek tħallix ix-xitan jisaqlek dak li Alla tak. Halleluja. Qed tifhmu? Mela jekk jien llum tlab talik biex inti tirġi fil-Ġesu Kristu, inti ssalva dak il-ħin. Semmak il-mulej. Jekk inti minn qalbek. Issa jekk wara ġimgħa narak jien naftit żabel.
Mela mhux vera salvaw talmu lej dak. Le, inti x'għamilt? Mela l-friwel għala ħadielek. Qed tifhem? Halleluja. U ħafna press li ma jafux jarblu l-iskrittura jagħmlu assatat. Halleluja. Mela. L-ewwel Korintin kapitlu 14, kulħadd jaqra miegħi. Praise God. Boy, Jesus, holy Jesus. Man, meta nispiċċa nibda nitkellem nidħol fl-ispirtu. Ħanibda naqra vers wieħed, kulħadd jaqra miegħi l-ewwel Korintin kapitlu 14. Fitxu l-imħabba, ix-xen u għad-doni tal-ispirtu, aktar għad-don tal-profezija. Mela xejn li jġolok jagħti x-xen għad-doni tal-ispirtu. Mhux wieħed kollha. Issa wis Pablo mhux ħajoperaw kollha fl-istess minuta, imma f'ħajti nista' ngħidilkom li f'ħajti f'kollha operaw. F'ħajti f'xi mod jew ieħor id-disa huma kollha operaw. Kollha. Ftakar li jiena Ġesu ieħor fuq id-dinja. Ġesu ieħor fuq din id-dinja. Dik hija dak xejn Ġesu. X'taħseb int fuq ma importanix ma qasem tkun naf. Qed tifhem? Halleluja. Mela. Għax min jitkellem bl-ilsna ma jkunx jitkellem mal-bnedmin iżda ma' Alla. Mela hemm ilsna li mhux bil-forsi jdu jindirizzaw il-bniedem. Għax għad indirizza dirett l-Alla. Bħalma n-tedkom il-lum biex iċċajta xaħat kien għamelek. Għalli għaw bro, għalli n-talfet titkellem bil-lum, mux għad nifmek taħt, l-ma jenni għad nitkellem. Inti jek aħna mmorru l-Italja u jina nkellemkom bil-Malti u daw jgħedmu, fratello non so che sto dicendo, io non ti capisco, non so parlato con te, sto parlando con lei o con qualcun altro. A me? È così nello spirito, quando parlo con Dio non sto parlando con te. Alleluja. Meta titkellem mal-mulej, mhux jitkellem miegħek. Issa ta' spiss tiġrili, nibda nitla' fuq in-nies, nitkellem bl-isna u dik il-mulej tin interpretazzjoni dak il-persuna. Dik ħafna tiġrili. Infatti, believe it or not, speaking of tongues is the most common gift in the body of Christ. At least it should be in the type of church that Jesus built. Id-don tal-lingwi għandu jkun l-iktar don komuni li jiġi mħadden fi knisja. Jekk qed nitkellmu fuq l-istess knisja ta' Kristu li beda Kristu. Għax jekk inti din nota, Pawlu kważi jiftaħ fuq 3 kapitli fuq dan il-lingwu, fuq dan don wieħed biss. Fuq l-erf ma jgħid xejn, fuq sapjenza ma jgħid xejn, discerniment tal-ispirti ma jgħid xejn, fuq il-fidi speċjali ma jgħid xejn, innu tajtu? Imma jagħmel kważi 3 kapitli jitkellem fuq il-lingwi. Ħanikom xi ħaġa, ara ġej revelazzjoni. Moħħkom hawn ismgħu. Alla tana lingwa waħda biex jaqqadna. U din l-imbirka lingwa kienet għal ħafna snin il-kawża tal-firda bejn il-Kristjani. Għax min jgħid mhux għallum, min jgħid mhux ul kulħadd, min jgħid għax ma nifhmekx, min jgħid għax mhux bil-forsi nifhmek. He gave us one language to bring unity in the spirit between us, even more easier. And it has been the cause of division more than any other gift. Mux tab xej ġan Ġesu f'Mattew kapitlu 22, vers 29, konu għavodi f-skrittura. Ġesu għal lil dawk li jistudjaw, passid ma t-istudjax, jien kollu. Pero għal darboħra, il-veritajt tas-salt ma taqbadhomx bil-Griku bil-Hibru, taqbadhom bil-revelazzjoni. Sewa? Għallom intom la tafu l-iskrittura u laqqas tafu u taftarfu il-qawwa tal-Alla. Jaqbżu jgħidulu fi Ġwanna 5 vers 39, imma aħna nistudjaw il-kodba tal-iskrittura. U jdur ġesejdulhom, u intom tistudjaw il-kodba tal-iskrittura. U propja dawn huma li jiġdu fuqi, imma xorta m'intkomx lesti li tiġu għandi. Mela inti se tkun taf il-Grek, tkun taf il-Hebru u timmissjaħ lill-Hebrew of Hebrews. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, ħankomplu.
Minn vers 2. Għax min jitkellem bl-isna ma jkun qed jitkellem għal-bnedmin iżda malla. Lil dan ħadd ma jifmu. Ma għallek għax ma tifmux malla ġej mix-xitan, le għallek lil dan min jitkellem bl-isna ħadd ma jifmu. Mhux ovvjek jitkellem malla. Issa għandu bżonn interpretazzjoni. Le, eżatt. Għaliex ikun qiegħed jitkellem bl-ispirtu fuq misteri, din importanti. Waħda mill-barkiet li aħna nitkellmu bl-ilsna hija li meta inti titkellem bl-ilsna hemm misteri ġo fik li qed taħroġhom. U meta toħroġhom ma jibqgħux misteri, jsiru revelazzjoni. U Pawlu jgħid jiena nitkellem bl-ilsna l-koll minnkom u lili ġie attakk mid-demonju kontra tiegħi għax ġiet mogħtija lili revelazzjoni tal-koll minnkom. Amen. Halleluja. Grazie Ġesu. Vers 3. Praise and worship team. Would you please come? Imma dak li jipprovedizza jkun jitkellem għal bnedmin biex jibni u jħeġġeġ għaw il-qalb. Min jitkellem bil-isna li l-nifsu jkun jibni. Smajta l-beneficju li oħra. Mela, meta titkellem bil-isna, kemm għamikom xi tħossukom down? Kemm għamikom tħossukom dejjem up? In between, up and down, up and down. X'tagħmel? Tkellem bil-isna, tħossok down, ibda faħħar bole grazzi bole qaddis infaħħrek nadurak, ħalla kemm inti kbir Ġesu xorra manna kababara soto, o sarra babala ħadda, o rera ma kannara basa. And look at the response in your spirit. Look at the response in your spirit. The moment you heard me being stirred up, as Paul jgħid lil Timotju, stir up the gift which you received by the laying on of hands. The gift. The gift. The gift. The Holy Spirit is called the gift. Stir it up. Many of you, the Holy Spirit has been sleeping. Amen. Hallelujah. Grazie Gesù. Gloria al mulej. Ħankomplu. Il-koll, vers 5, kemm intom nixxikom titkellmu bl-isna, iżda aktar irridkom tipprovedizzaw. Għax min jipprovedizza jiswa aktar minn dawk li jitkellmu bl-isma. Jekk li jitkellmu mal-pubbliku, ovvjament jitkellmu fil-pubbliku. Jekk xi ħadd ma jfissirx, x'ikun qiegħed jgħid jiġifieri biex tinbena l-Knisja, jiġifieri jekk titkellem bl-ilsna u tinterpreta, jew tipprovedizza mal-ewwel u ma equal l-istess ħaġa, tfisser l-istess ħaġa. Issa dak hemmhekk qed jitkellem fuq l-ilsna personali. Jekk nibdew minn vers 6 jagħmlu malaj. Issa ħuti kieku jiena kelli niġi fostkom. Nitkellem bl-ilsna, x'ikun jiswilkom bħal maritkom qabel, jekk il-klim li ngħidilkom ma jkunx fih xi revelazzjoni, erf, profezija jew talim. L-istess bħal l-istrument tad-daq bla ħajja, flawt jew ċetra kieku dawn ma jagħtux il-ħna li nagħżlu minn xi kif jista' wieħed jaraf x'inhu jindaq fil-flawt jew x'inhu jindaq biċ-ċetra. U jekk it-trumbetta tagħti leħen li ma tarafx x'inhi, min iħejjeruh u tqadaq bida. Ekku kol intom, jekk bil-sinkom ma tlisnux klim jinftiem, jiġifieri mal-ġema, kulħadd jgħid mal-ġema, kif jista' wieħed jifhem xi tkunu tajdu? Tkunu qed titkellmu fl-ajru. Sewa, ma jqalhomx tkunu qed titkellmu bix-xitan, tkunu qed titkellmu ġifieri mhux qed tinftehmu. Sewwa, hemm bosta l-ħna fid-dinja u kulħadd jgħidha ebda wieħed minnhom ma hu bla sens. Imma jekk ma jarafx is-sens tal-leħen, ikun barrani. Ikun barrani għal min jitkellem. U min jitkellem ikun barrani għalija. Ekku kol intom la darba intom imxenqin għad-doni spirituali fitxu li timtlaw sewa bijom. Imma dejjem għal bini tal-Knisja. Għaliex huwa importanti dan is-suġġett? Għax l-Ispiritu Santu ġi wan mux mutu u ġi biex titkellmu bl-Ispiritu tas-sema, bil-lingwi tas-sema biex kunu Knisja mimlija bil-qawwa tal-Alla. Alleluja. Thank you, Jesus. Għalek min jitkellem bl-ilsna għandu jitlob id-don ta' tifsir, jekk jitkellem għal-ġema. Għax jekk jina nitlob bl-ilsna, l-ispirtu tiegħi jkun qed jitlob. Imma moħħi jibqa' bla frob, diġi mhux qed nifhem xejn, il-moħħ ma tifhem xejn. Ismgħu intom ukoll li għadkom ma rċivejtu il-mamma Spiritu Santu tkellem lingwi, jitkellimtu bil-lingwi. Isma' toqgħod xejn tax ma nifhem xejn. Qed jgħidlek li ma tifhem xejn. Qed jgħidlek li jekk titkellem bl-ilsna moħħi ma jifhem xejn. Mhux għal moħħok dak għall-ispirtu tiegħek. Amen. Għal moħħok għara l-Bibja. Ġeddet ħsibijiet, ġeddet moħħok. Għal l-Ispiritu biex imbena tkellem bil-lingwi, faħħar il-lingwa, il-mulej bil-lingwa. Halleluja. X'nagħmel mela? Nitlob l-Ispiritu u nitlob bil-Malti.
Inkanta bil-salmi bil-spiritu. Da mhux jiġri naqbad is-salmi noqgħod nagħmilhom diskata, nagħmilhom mużika magħhom. Jiġri inkanti spiritwali għalkemm tista' tagħmel hekk. Imma jiġri inkanta kant spiritwali ġej mill-lingwi. Grazzja jgħid amen, arra til-ħajr tiegħek meta ma jafx inti tajt. Inti tkun trott il-ħajra, okej, sewwa. Imma li oħor ma jiddifikax ruħu. Nizzeħħali l-għalina jitkellem lisna aktar minnhom il-kol. Imma fil-ġemma tal-Knisja kulħadd jgħid fil-ġemma tal-Knisja. Mela dan il-kontest huwa fil-ġemma tal-Knisja. Mhux fid-dar tiegħek, waħdek jew waqt li titkellmu l-kol flimkien fil-lisna. Aktar irid 5 kelmiet moħħi li tifhmuhom biex nagħlem l-oħrajn milli 10,000 kliem bl-lisna. Ħudu tkunux bħat tfal fil-ħsibijietkom, kunu bħat tfal fil-ħażen, imma kunu rġiel magħmula jew matura fil-ħsibijietkom għax fil-liġi hemm miktub, isimgħuni. Permezz ta' din barrani b'xuftejja stranġieri inkellem il dan il-poplu u b'dan kollu anqas ma jisimgħuni jgħid il-mulej mela d-don tal-ilsna huwa sinjal, kulħadd jgħid id-don tal-ilsna huwa sinjal. Mhux għal min jemmen iżda għal min ma jemmenx, issa ntikom daw il-punti kollha. Id-don tal-profezija mhux għal min ma jemmenx iżda għal min jemmen. Mela hawnhekk id-don tal-ilsna huwa sinjal. Issa ntikom eżempji. Meta jiena darba kont għadni fil-bidu tal-mulej, fil-Kristjaneżmu, kont niġi Malta kull sena, u għommi u missier u l-familja tiegħi kienu għadhom kif taw ħajthom il-mulej. Niftakar kienu ġew koppja Taljani mill-Ingilterra, mill-Italja. Setaw ġew mill-Ingilterra, ma le mill-Italja ġew. Misqalija. U ġew għax semaw li konna simna Kristjani tajna ħna u daw il-koppja kienu vera on fire for the Lord, kienu Taljani sqallin. U ġew u dalbu man għallu l-importanti tolbu għalikom għax vera smaħan ninsuqun ninkoraġukom. U da bejtlob bil-lingwi. Da-Taljan beda jitkellem bil-lingwi. Abbiamo qualcuno italiano qua, no? Uno. Ok. Tu capisci l'arabo, fratello? L'arabo. Tu parli l'arabo? E italiani a Sicilia parlano l'arabo? Così pensavo. Mela ġamel da. Mela jien għandi low level tal-arbi. U dak iż-żmien ovvjament kont iktar fresk. Da waħda jien qed l-ostrina ma goodness qed l-Lord da ħajwaħawad lilhom il-missier, da ħajħawwa dawlhom. Għax da beda jitkellem bil-lingwi. Abadina lejna beda jitkellem bil-lingwi. U jiena kont mhux Muhammad bi-spirtu. Kont tal-mulej ma kontx għad esperjenza din Muhammad Spiritu Santu. U dak li qalbi qed mulej nitolbu katini l-arfin ta' xed jgħid. Da mhux il-mulej ta' interpretazzjoni, da beda jitkellem bl-arbi. Bis-serjetà ngħidilkom. Da beda qaleb il-lingwa tiegħu. Imma ma jafx. U beda jitkellem bl-arbi. U bl-arbi tafx qal, għal-mulej jinfaħħa l-isem għaddis tiegħek l-isem ta' Ġesu għax ismek huwa ħellu fuq xuftejna. Bl-arbi. U jiena ksaħt, inti titkellem bl-arbi. Għalli le, għallu taf li inti titkellem bl-arbi issa. It-Taljan laqqas bit-Taljan ħafna minnhom jafu jitkellmu ħseb bl-arbi. Scherzando, fratello, sto scherzando. Alleluja. Insomma, u niftakar, per esempio, eżempju ieħor, għedtilkom għandu kun il-ġimgħa l-oħra jew xi ħaġa simili. Mela kien hemm pastor Knisja Pentekostali simili bħal dan. Sewwa u kien hemm ħabib tiegħu kien ludi dan, u dan kien ilu evangelizzalu u jgħidlu fuq Ġesu. U da qallu ejja xi darba u da ġi. U kif daħal da, ovvjament kien ċadda differenti għalih. Ma ma jqumux tnejn aħwa waqt is-service, mhux waqt li qed jippredika, waqt li qed infaħru l-mulej. Qed jadoraw il-Alla. U daw bidjew daw jitkellmu bil-lingwi. Ħadd ma fehmhom xejn. Mela da kif semaħħom jitkellmu daw iż-żewġ nisa, kesaħ. U ħarab il-barra. U kif ra il-pastor qal l-istrina men. X'għamlu li ġieni darba keċċew li l-barra. La da jġi, dan. Għallu dawk in-nisa fejn tgħallmu ħelludi. Għallu x'inhu? Għallu dawk in-nisa tkellmu ludi perfett. Għallu l-mulej beda jkellimni biex immur nirranġa ħajti u nindem. X'kien dak? Dak kien sinjal għal min ma jemmix. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Taf kemm hemm jiġri. Ħantikom eżempju ta' brada li jiġi hawnhekk il-Knisja, evanġelist.
Mux tafuħ xismu dak li jdur madwar id-dinja waħdu. Talat Mohammed, dak il-Musulman. Mela da xiftit snilu mar Russja, ġie dinna t-testimonjanza uta. U mar jipritka massa nis Russi, ma nafx flima kwata ta' Russja. U l-interpretu ma ġiex. U da għal ħanaqbat nipritka jien. Għal s-samini femi. U da bejdi pritka l-Vangelu, għal-lew idejom il-nis biex jatu ħajtom minn Kristu. U l-interpretu wasal wara l-esta kollox. Għallu għarajt, għallu ma nibżonnok. Għallu kif kellimt? Għallu mux bl-Inglis. Għallu bl-Inglis. Għallu daw ma jifux kalma bl-Inglis ta' għallu xini? U ġew fuq nis. Għallu dak l-evangelist li ġibt jitkellem brussu perfett. Dak huwa sinjal għal min ma jemmenx. Qed tifhmu? Dawk huma l-lingwi tal-bniedem. Dak m'hemm bżonn interpretazzjoni. Inti min il-bniedem m'għandux Ispiritu Santu jista' jkollu interpretazzjoni tal-lingwa l-Ispiritu Santu? Min m'għandux Ispiritu Santu ma jistax jkollu d-don tal-Ispiritu Santu tal-interpretazzjoni taħdem fuq, mela xi jrid jagħmel Alla jaqbel il-lingwa, jaqleb il-lingwa ta' min qed jitkellem biex jew jifhmu. X'għamlu fit-Trattat tal-Apostoli kapitlu 2? Alla beda jitkellem bil-lingwi minn fommhom. U mingħajr ma jafu huma, daw bdew jisimgħuhom kollha bil-Malti, bil-Ċiniż, bil-Taljan, bil-Spanjol. Daw kif qed jitkellmu bil-lingwi tagħna? Ma minn samaħħom ħadd minnhom ma kien għadu Kristjan. Qed tifhmu aħwa? Dawn huwa mela waħda mill-benefiċċji dan huwa sinjal. Halleluja. Grazzi mole qaddis. Kemm għandna Alla tal-ġen. Halleluja. Thank you Jesus. Grazzi mulej. Sissa tajtkom xi 10 punti by the way. Il-Knisja dan il-11 punt tiġi malma kif u meta jappropriaw liema lingwi jiġu użati. Mhux abbandonati, li aħna l-Knisja tagħna ma nagħmlux fihom daw. Mela ħi inti, jekk hawn xi ħadd minnkom qed imorru xi tip ta' Knisja jekk aħrab ta' ngħidlek. Għax mhix il-Knisja li beda Kristu. M'għandax jaqsam xejn mal-Knisja tal-Apostli. Ħantikom issa malajr, ħantikom ir-referenzi. Inti bihom. Il-benefiċċji għaliex titkellem bil-lingwi. 1. Fil-ktib ta' Ġud, kapitlu 1, vers 20, tgħidlek jitolbu bl-Ispirtu biex tibnu l-fidi l-iktar qaddisa. Taf li inti meta titkellem bl-Ispirtu, tibni l-fidi tiegħek. Amen, benefiċċju 1. Benefiċċju 2. L-ewwel Korintin kapitlu 14, vers 4. Meta titlob bl-Ispirtu, lil min qed tibni lilek innifsek. Meta jkun hemm batteri u tiċċarġja, ovvjament tkun recharger bil-batterja għax inkad esplodili. Sewwa, x'tagħmel tagħmilha fuq charge biex ittella la charge. Fil-Grik hekk tfisser dik, tfisser meta inti tħossok dawn u ċ-charge tiegħek jisu għalek, ibda tkellem bil-lingwi u ċ-charge tiegħek jitla'. Halleluja. Bis-serja benefiċċju number 2. Benefiċċju number 3. L-ewwel Korintin kapitlu 2, kapitlu 14 vers 2, meta titkellem bil-lingwi, qed titkellem dirett mal-Alla. Aħwa, l-Iskrittura tgħidilna li aħna ħafna drabi naqqas nafu nitolbu kif imiss. Imma l-Ispirtu Santu jinterċedi minnek, jitkellem minnek biex jinterċedi għalik jew il-qaddis oħra skont ir-rida tal-Alla perfetta. Jekk inti tkun taf imma tgħid tlab skont ir-rida tal-Alla, itlob bil-lingwi, titlob skont ir-rida tal-Alla tku. Amen. Halleluja. Dak kien punt 5, benefiċċju number 5. Benefiċċju ieħor, ma nafx hekk xerba jew 5 wasalna. Hija meta nitkellem bil-lingwi qed nirrilisja qed nitkellem misteri li jekk ma noħroġhomx jibqgħu misteri. Imma jekk noħorġhom issa jsiru known no longer a mystery għax mystery tfisser divine secret. But once you release it, it no longer is a divine secret, now becomes a revelation of the Spirit. Halleluja. Punt 6, isimgħuni aħwa. Jekk il-Knisja ma jkollix, jew ma temminx, jew ma toperax, fejn naraw il-ministeri l-apostlu, il-profeta, l-evangelist, l-allim, r-raj, u jekk ma toperax daw id-doni,
qed ngħidulkom fuq l-awtorità tal-Knisja tal-kalma tal-Alla mhix il-Knisja ta' Kristu. Kull ma hija biss reliġjon madmuna mill-bniedem. Hija l-verità ħwa. Għax il-Knisja ta' Kristu għandha daw kollha joperaw. Issa jekk tkunu 5 min-nies, ma ikollkom da kollu, imma meta Knisja verament qed topera sewwa, daw l-affarijiet jkunu qed jiflowjaw fija dawk l-affarijiet. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Punt ieħor. Meta nitkellmu bil-lisna, aħna qed nagħtu xhieda li aħna rċivejna id-don. Għax da tissejjaħ id-don tal-missier. Id-don tal-missier. La huwa don, tgħidlux le, tgħidlu welcome, thank you Lord, I receive. Huwa gift. Punt 7. Meta jiena nitkellem bil-lisna, qed inwetta il-profezija ta' Joel kapitlu 2. Li ġiet infulfiljata, fatti tal-Apostoli kapitlu 2, li meta li fl-aħħar żminijiet jgħid il-mulej jien insawwa bl-Ispiritu tiegħi fuq kulħadd, irġiel u nisa, mhux irġiel biss. Sewwa żgħażagħ u xjuħ, jgħidu xjuħ u jgħidu tfal, kulħadd jitkellem bil-lingwa ta' Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Et nixed il-kelma tal-mulejja vera. Amen. Punt 8. Meta jiena nitkellem bil-lisna, qed nibli lin-nifsi, qed nagħmel connection mingħajr ma jkun hemm l-ebda separation malla nnifsu, mal-Ispiritu Santu. Hallelujah. Grazzi Ġesu. U jiena qed nikber fl-Ispiritu, qed nissaħħa fl-Ispiritu, qed impoġġi lil nifsi biex inkun iktar miftuħ għar-revelazzjoni tal-Ispiritu Santu, glorja mulej, u jiena qed inkun parti mill-Knisja li Kristu qed jibni, Knisja sopranaturali. Amen. Sal-aħħar ħaġa li ħanidilkom hija di. Jekk inti llum ġdid hawnhekk jgħid magħna, l-ewwel nett titwiled minn ġdid. Ġesu jgħidlek jekk bniedem ma jitwilidx minn ġdid, ma jista' la jsalva u laqas jirċivi xejn minn li għandu Alla. Sewwa ma titwiled minn ġdid, inti ħajtek il-Kristu. Ma once li tajt ħajtek il-Kristu, dan huwa l-kliem li ħajilkom biex intom tirċivu l-kol kemm minnkom. 100, 200, 300, 3000 kollha kemm intom tirċivu bħala tal-Apostli. 1. Tibżax. Don't be afraid. Fl-esperjenza tiegħi is-sopranatural, ċertu knisja Kristjani jibżgħu bis-sopranatural. Infatti xejn ġdid, għax anke d-disċipli meta derilhom Ġesu miflok, qalu hey, hallelujah, Jesus, yo man, bżew da min jaħbel. Ħafna mid-drabi l-Kristjani stess jaraw is-sopranatural miflok jifirħu jaqarbu. Mela, tibżax, do not be afraid. Number 2, emmen il-weda tal-mulej. Emmina għalik innifsek. Irċivija bil-fidi. Irċivija fil-fidi. U meta l-Ispiritu Santu jiġi fuqek, tibqax b'fommok magħluq. Il-Bibja tgħidlek kif taħ fommok u jiena nimlihulek. Għalhekk l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u int titkellem. Amen, halleluja, irċivi bil-fidi. U Alla jtik il-kapaċità, He enables you, He empowers you. He is, kulħadd jgħid, the Holy Spirit is the helper, I am the doer. L-Ispiritu Santu u għalijeni biex jien naġixxi. Ejjem baxxa rasna. Hallelujah. Thank you Jesus. Kama minnkom irċevejtu l-lejla xi ħaġa minn il-mulej, amen. Jekk inti l-lejla qiegħtaw, praise God, u tgħid li pastor nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu Kristu. Għall-ewwel darba nixtieq nitwieled minn ġdid fil-ħajja tiegħi. Min iżgur jekk immut illum, jiena ħansalva. Min iżgur jekk jiena ħajti tintemm, min iżgur jekk ix ħamur il-ġenna jew le. Imma m'għandekx għalfejn tgħix fid-dubju, m'għandekx għalfejn tgħix fil-biża', għax il-lejla stess inti tista' tibda tiġi msejjaħ ibn Alla, bint Alla. U Alla l-missier sejjaħlek Aziz ibni u Aziza binti. Imma trid titwiled minn ġdid. Billi tara fil-Ġesu s-sit u s-Salvatur tiegħek. Tindem minn nubietek u ddur bqajtek kollha lejn Ġesu. Jekk hawn xi ħadd lejla tgħidli passer jien nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu għall-ewwel darba. Min żgur jekk kien issalvat imma nixtieq nkun żgur. Jekk dal-persuna jien ta' għolidejk hawn xi ħadd illejla
Għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu hawnhekk, għalla grazzi Ġesu 1. Min iktar tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, grazzi 2, min iktar. 3, grazzi Ġesu min iktar. Min iktar jixtieq tagħti ħajt il-Ġesu llejla. Mela, kulħadd iqum bil-wifqa, kulħadd iqum. Kulħadd iqum. Halleluja, jekk inti ollejt idejk biex tagħti ħajtek il-Ġesu verament, mhux issir reliġjuż, laqas issir membru ta' River of Love, issir ta' Ġesu. Ta' Ġesu. Issa ovvjament aħna familja u inti tinaqgħod ma' familja ta' River of Love. Imma mhux il-River of Love issalvak Ġesu. Amen. Halleluja. Kulħadd jgħid poġġi jdek fuq qalbek, inti tixtieq tagħmel din it-talba l-ewwel darba f'ħajtek. Ejda minn qalbek. Għala għajnek ħalli ma jkun hemm xejn jiddistraktijak. Ejd issa stess minn qalbek l Mr. Addis, grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu inti li bentala l-ħaj. Illum naraf li inti mhux reliġjon trid, imma tixtieq relazzjoni ħajja miegħi. Għalhekk nitolbok Ġesu, ejja f'ħajti, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, salvani mulej. Nindem minn dunubieti u b'qalbin kollha indur lejk. Millum mill-qudiem irrid nimxi miegħek. Għatini l-kuraġġ, ħalli ma nħares lura mulej ma nħares dejjem il-qudiem. Ġesu, inti l-mulej tiegħi, inti Alla tiegħi. Millum il-qudiem, int is-Salvatur tiegħi. Illum jiena nitwiled mill-ġdid permezz tal-kelma qaddisa tiegħek u l-Ispirtu Santu. Nagħti glorja mulej u tifħir fl-isem għażiż tiegħek Ġesu. Amen. Ringrazzjaw il-mulej aħwa fejn intom. Halleluja, raba sokoro do baxxaj. Soraba bana raba koyorobo sokoraba. Soraba. Issa daw kollha tixtiequ tirċivu l-Ispirtu Santu titkellmu bil-lingwi. Kulħadd jolli deh il-mulej. Olli dejkom lej il-mulej, tixtieq titgħamel bil-Ispirtu Santu. Il-lejla ħad titkellem bil-lingwi. Għajdi talba wara, poġġi jdek fuq qalbek, għajdlu mulej. Jiena nemmen il-kelma tiegħek. Mhix bil-ħass imma bil-fidi. Ibbażat fuq x'inti stess wetni. Mulej Ġesu. Ammidni issa stess bil-Ispirtu Santu. Imlini, fawarni, libbisni bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mulej. U jiena les nirċievi lingwi ġodda, nirċievi mulej. Din il-lingwa li ġeja mis-sema. Nirċievi l-qawwa tiegħek Spiritu Santu fuq ħajti. U jiena bil-fidi issa stess nibda nitkellem bil-sna ġodda. Irċievi f'isem Ġesu Kristu. Irċievi issa stess sabroko xajja la mandoj. Zia brono lo broja kandiria babassondo. Zia brana ma kombro tikija la mando robokota. Tkellmu bil-lingwi aħwa. Inti li għadek kif tajt ħajdek il-Ġesu. Inti li għadek kif tlabtu biex jimlik bil-Spiritu Santu. Jamdek bil-Spiritu Santu. Il-mulej semek issa inti irċievi. Nitlob għalik biex tirċievi issa stess. Irċievi l-Ispiritu Santu. Tkellem b'lingwi ġodda issa stess, tistħix, tibżax. Tħallix jaqaf ma' moħħok, din xi ħaġa mhux tal-moħħ, din xi ħaġa tal-Ispiritu. Xarababa bossu jaraboko. Rama makija radabrono mola kanda. Zima rabrokon dalla rababa kija radabassoto. Għandaw kolla li jintom għed segwu fuq YouTube jew Facebook. Inti wkoll tista' tirċievi. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 10 minn vers 44 sa 48, waqt li Pietru kien jippritka, niżel l-Ispiritu Santu u l-koll inkluż l-Ispiritu Santu bdew jitkellmu b'lingwi ġodda. U l-Bibja tgħidlek bħalma l-mulej kien fil-bidu mal-Apostli, bl-istess mod l-Ispiritu Santu ġie fuqhom. U mbagħad itamdu bl-ilma. Jekk inti jemmint il-kelma, l-mulej lest biex jimlik l-Ispiritu Santu. U inti rċivi jibda tkellem b'lingwi ġodda sa stess, irċivi l-Ispiritu Santu. Il-qawwa tal-mulej tinżel fuqek issa stess. Sora baba kandirja sokoro manama kanda. Come on everybody, lift up your hands. Worship him, magnify him. The Bible says as they prayed in tongues, in other tongues, and magnified the Lord. Hallelujah. Daw bdew jitkellmu bil-lingwi ġodda u bdew jigglorifikaw il-Alla. Hallelujah. Rababosso droda mandaja. Ora mekija la mandro bossanda la maya dodo bossa. Soria la mandiria babasso. Sharabando yo bisiki la man.
Sonoromandia baria doborokonda rababa. Oh, si amandria bako babaria si. Soromonda la mandia babokoda. Si ramando mandiria mamoko. Hallelujah. Eżista kolla li għedissegu dan messaċ fu YouTube u Facebook. Narawkom kallajrit l-erba li ġej fil-seba, s-sib ħallum ġima fil-seba. U għada fil-ħodu għada kolla li ħadkunu maħna għada fil-ħodu. Every one of you who are going to join us tomorrow morning at 10 o'clock. God bless you. We'll see you here. Continue to be filled with the Holy Spirit. Speak with other tongues. Komplum tlew bil-Spiritu Santu. Tkellmu b'lingwa ġodda. Hallelujah. Faħru l-mulej. God bless you YouTube. God bless you Facebook. Hallelujah. Rabasso. Enter His presence. The Spirit of the Lord is here. Salabella